Il-kuntistabli Wayne Bonello kien fi triqtu għax-xogħol meta ltaqa' ma' inċident ta' traffiku li jista' jiswa l-ħajja ta' sewwieq. Kienet l-azzjoni f'waqqitha ta' dan il-kuntistabli li waqfet milli sewwieq ma jinħaraqx ħaj hekk kif il-karozza tas-sewwieq daħlet f'siġra u bdiet tieħu n-nar. Ma dan l-istazzjon il-kuntistabli Bonello spjega kif għal-ħabta tal-10 esquart tal-ħadd fil-għaxija u jsuq lejn il-Furjana fit-triq in-nazzjonal innota karozza tal-għamla Fordka maħbuta u li kienet qed taqbad bis-sewwieq ġo fiha. Spjega kif minnu fih għarraf lill-kamra tal-kontroll tal-pulizija u rrakkonta kif is-sewwieq beda jitolbu l-għajnuna hekk kif kien maqbud ġo l-karozza. Il-sitwazzjoni bdiet taskala x'in-nar, beda jdaħħan iktar u twieq kienu magħluqin u beda jifga, u kien ovvjament kien jispiċċa jinħaraq u mbagħad kelli niftaħ, ma kien hemm iktar xejn nagħmel billi niftaħ il-bieba, nipprova niftaħ il-bieba u nipprova noħroġ lejlu. Huwa spjega kif ma kienx biss l-għajnuna tiegħu li għenet biex jinħareġ ir-raġel. Xiftaħt il-bieba, provajt noħorġu mill-ġemp imma kien kellu seatbelt u ma stajtx noħorġu mal-ewwel u mbagħad kien hemm dew jaffiċinaw naqra nies mhux ħażin fejn il-vettura u tlabthom l-għajnuna tagħhom biex jgħinuni noħorġu. U irnexxina noħorġuh mill-vettura u nieħduh naqra l-bogħod mill-vettura biex ikun safe. Intant fuq il-post wasal tim mediku mill-Isptar Mater Dei kif ukoll membri tal-Protezzjoni Ċivili li tfew in-nar f'qasir żmien. Ir-raġel li weġġa għandu 37 sena mill-pjetà u ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella li ordnat li ssir inkjesta u ħattret diversi esperti sabiex jassistuha. Intant il-kuntistabli Wayne Bonello li jittama l-raġel jaqleb għall-aħjar stqar li d-dover ta' pulizija ma tafx meta jsejjaħlek u għalhekk wieħed irid dejjem ikun lest sabiex jaqdi dmiru f'dak kollu li jista' jinqala'. Jiena duty dejjem 24 sija dejjem irdu naġixxu naqdu dmir tal-pulizija li ngħinu ċ-ċittadin Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.